Aħna kellimna l-Ivan Gaffiero. Ivan li rakkonta di l-istorja ta' kif iż-żewweġ kellu tfal, ma beda jirrealizza li fil-verità għandu ġibdiet lejn l-irġiel. Kellimni għax ma setax ikun magħna llejla u dan mhux qalilna u fl-aħħar jistaqsik mistoqsija. Araw. Forsi tkun tista' tgħid li inti fader, jiena kont għadni żgħir dejjem xaqt li jkolli familja bħal ħadd ieħor naħseb u kelli familja fil-fatt ġifieri sibt tfajla u kelli ż-żwieġ u dejjem naħseb kont missier li dejjem qiegħed hemmhekk għal uliedi. Però meta waqt li jiena kont qiegħed fil-ħajja miż-żewġa tiegħi l-affarijiet bdew jinbidlu. F'salt wieħed jien bdejt inħoss ġibdiet differenti, bdejt inħobb anke nies tal-istess sess tiegħi. Kienu momenti forsi bsina li għan-nifsi bdejt ngħid imma n-nies li ħajbqgħu jħobbuni, in-nies ommi u missieri ħajaċċettawni, it-tfal tiegħi meta jikbru kif ħajoħduha. Però illum ġifieri għaddew is-snin li laqasadni taħt l-istess dar fejn kont noqgħod mal-mara tiegħi u illum ngħix il-ħajja tiegħi kif naħseb jiena Alla xtaqni li nkun. Jien hekk nemmen xi kultant nibda ngħid imma Alla xrid minni. Però naħseb jiena daqskemm jien kuntent illum il-ġurnata qatt ma kont kuntent f'ħajti. Jiena f'ħajti ma kontx naf xirrid. Qabel la kellna Facebook, la stajna nibatu daw il-messaġġi u hekk kulħadd iżomm moħħbi. X'in-nies jafu li jiena mhux qed nilbes maskla, jiena jien Ivan Gaffiero li jien. Qed min jifkemaw min jilbes maskla, anke forsi nies li inti tafhom u qegħdin madwarek, laqas taf li qed jgħixu din il-ħajja. Però jiena qed nitkellem fi sem ħadd ieħor illi jiena ma nibżax ngħid, ma nistħix ngħid, jiena nemmen illi Alla kien iħobbni, Alla jibqa' jħobbni u nibqa' miegħu hekk f'din ir-relazzjoni sabiħa li għandi mal-Alla. Meta nisma' lilek titkellem u tibda tgħid kontra n-nies gays, kontra n-nies omosessuali, kontra l-lesbjani, u affarijiet hekk, nibda ngħid imma dan huwa bniedem illi jaf iħobb lil ħadd ieħor li kieku naħseb kieku kont inti. Pereżempju kien xi ħadd mill-familja tiegħek. Forsi ħadd titkellem bl-istess mod li qed titkellem f'dawn l-aħħar żmien. Seli. Sa wieġbu daj. Ija, okej, wieġbu, ma tittinni naċ. Mela, Seli, Ivan, Lilek iwa, Seli, inti bħal Ivan jirrabjak il-fader, ejdlu għalfejn. L-ewwel nett ħanejdek, jiena ngħid il-fader li kliem Kristu kien dak li hu ta' Ċesri ħallih il-Ċesri, dak li hu tal-Alla. Jiena ma nemminx li Papa Assis għandu jidħol f'affarijiet politiċi, ġab iżżejjed il-Knisja għandha problemi kbar u qed tiltlef il-merħla tagħha, ma naħsibx li b'attitudni bħal din mingħand Ministru Talla qed tressaq in-nies Tuwa ċans ħadd titkellem. Lejn il-Knisja. U jiena naħseb, orrajt, hawnhekk għandu l-supporters il-fader, però naħseb ġewwa d-dar qed jgħidu Selin għandha raġun, inti qed jintilfu ħafna għandek is-supporters inti wkoll Selin. Qed jintilfu ħafna persuni li jiffrekwentaw il-Knisja minħabba dawn l-affarijiet. Il-mistoqsija x'kienet? Le, x'tixtieq tgħidlu? Le, li nixtieq ngħidlu bħal Ivan Gaffiero pereżempju jiena nafu ħabib tiegħi ma nistax niġġudikah, ħass li kellu li wara ċertu żmien ħareġ li huwa omosessuali, jista' jkun li kien minn dejjem ħossu hekk, però qabel anka llum qed għandna il-patri aw il-qassis il-fader, sorry, il-fader li qegħdin fit-2019 jitkellem b'ċertu mod, immaġina 30 sena ilu. Kemm kien hawn iktar preġudizzju, kemm kien hawn iktar tabu u bniedem ġuvni anka ommu stess kif għal 18 sena isma' meta ħasib tfajla, meta tiżżewweġ u kien ikollu jiżżewweġ bil-fors għalajn tan-nies biex jidher li huwa normali. Ġifieri ħafna minnhom iżżewġu għal dan l-iskop biex ma jidhrux koroħ fajn in-nies u llum il-ġurnata kellhom jgħixu ibidlu l-ħajja tagħhom għal waħda li jridu jgħixu.